L-għodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna f'din it-trasmissjoni fejn intom il-ġenituri ta' tfal li ġew quddiem fil-polza li għamilna nhar il-ġimgħa se tagħmlu l-għażla tagħkom. Il-bieraħ kellna dik il-laqgħa ta' preparazzjoni, il-bieraħ wara l-ofsinhar, u għalhekk illum diġà bdejna nċemplu lil dawk li qegħdin fuq quddiem sabiex ikunu ppreparati u jikkonfermaw jikkomunikaw magħna l-għażla tagħhom. Il-programm tagħna tal-lum huwa billi l-ewwel nibdew b'talba ċkejkna, nagħmlu introduzzjoni, repetizzjoni ta' fejn x'inhi s-sitwazzjoni u wara nibdew mill-ewwel nistidnukom biex tagħtuna l-għażla tagħkom, ikunu tiċemplulkom minn ġewwa l-istudio u intom tkellmuni u tgħiduli x'inhi l-għażla tagħkom. Għalhekk nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Spiritu Santu. Amen. Tolbuk mulejtejna fil-trobbija ta' dawn it-tfal li għadhom tant ċkejknin imma ftit jikbru u jieħdu l-istatura tagħhom, l-iżvilupp kollu tagħhom, nisperaw li kollhom għajnuna sħiħa kemm il-ġenituri tagħhom u anke mill-edukaturi u anke minn sħabhom dawk tal-klassi u dawk li jiltaqgħu magħhom fl-iskejjel tajjeb għax il-koll ħadd jinfluwenza l-formazzjoni ta' xulxin. Tolbu biex sibu din l-għajnuna kollha u jikbru kif aħna l-koll nixtiequhom. Nitolbu Sidna Marija biex tieħu ħsiebhom u tieħu ħsiebna l-koll kif ħadet ħsieb Ġesu. Nitolbu flimkien. Snim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla toparina b'tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Ġesu Giuseppi Marija itolbu għalina. Fil-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Spiritu Santu. Amen. Dal-waqt tidher il-grafika fuq l-iskrin tagħkom, diġà għandkom l-informazzjoni wkoll tad-data tal-lum u fejn tistgħu iċċemplunna f'każ li jkun hemm xi diffikultà fuq 79515491. Tajjeb, x'inhi l-pożizzjoni ta' kemm għandna postijiet fl-iskejjel, skola. Fil-Konservatorju tal-Isqof għandna 11 il-post. Fl-Awra Vikuna ġewwa l-Asri għandna 18 il-post. Fil-iskola ta' Santa Teresa ġewwa Kerċem għandna 13 il-post, ġewwa St. Francis Victoria għandna 5 postijiet u ġewwa St. Francis Nadur għandna 10 postijiet. Kull skola bdiet bin-numru ta' 24 f'kull klassi sewwa, għandhom żewġ klassijiet 12 u 12. Dan huwa l-massimu ta' tfal li jista' jkollhom għaliex mbagħad jiġu fil-ewwel sena primarja u l-klassi ma tistax tkun iktar minn 24 tifel u tifla. Minfakkar però din għandna eċċezzjoni hija li St. Francis Nadur li hemm klassi waħda u St. Francis Nadur huma biss klassijiet għal Kinder 1 u għal Kinder 2. U hemmhekk min jagħżel hemmhekk ma jistax mbagħad jidħol St. Francis ir-Rabat għaliex il-klassi ta' St. Francis ir-Rabat tkun diġà mtliet bit-tfal li jkunu diġà għażlu St. Francis ir-Rabat. Għalhekk dan hija s-sitwazzjoni li ħanibdew biha, min se jkun quddiem jista' jagħżel liema skola jrid, aħna hekk kif nimxu l qudiem mhux iskola timtela, mbagħad tkunu tistgħu tagħżlu mill-iskejjel l-oħra. Ma nafx hekk għandniex fuq il-linja l-ġenituri tal-ewwel applikazzjoni. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Il-Konservatorju. Grazzi, Sinjura, grazzi. Mela l-mama ta' Ben Butiġiċ għażlet il-Konservatorju u hekk post minn tal-Konservatorju naqas. Jiena neħu nota hawnhekk tajjeb u għandi ma' ġenbi l-notar li qed jagħmel l-istess ħaġa. Issa nittama li għandna fuq il-linja wkoll is-Sinjura Camilleri li għandha twins, il-Len u l-Kate. Ma nafx hekk hux qiegħda fuq il-linja. All right. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Mxtażel għal-Len u għal-Kate? Il-Konservatorju. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela dik kienet ukoll għall-Konservatorju għat-twins u ngħaddu għal dawk li qegħdin fit-raba' post, fit-tielet post, u però jiġu r-raba' bħala kwantità ta' tfal. Naraw jekk mhix fuq il-linja ta' Mizzi. All right, l-għodwa tajba, Sinjura.
Bishop's Conservatory, grazzi Sinjura għal Matteo Melo għanna l-konservatorju u kol. U issa ngħaddu naraw għandix fuq il-linja wkoll il-ġenituri ta' Xwiereb li wkoll huma twins għandna l-Emma u Matteo. U d-darba ġiġa għandna Matteo darbtejn, għandna Matteo Mizzi u għandna Matteo Xwiereb. Ma nafx hekk għandix is-Sinjuri Xwiereb fuq il-linja. Dolodu nixtieq nirringrazzja lil Media li tgħinuna f'din it-trasmissjoni u preparaw anke l-grafika li intom taraw fuq l-iskrin u tistgħu issegwuna allura pass pass kemm bl-ismijiet ta' tfal u anke bin-numri li huma available. Lodwa tajba, Sinjura, Mrs. Xwiereb. Lodwa tajba. Santa Teresa, grazzi Sinjura, nawguralkom. Thank you. Mela għal Emma u Matteo għanna Santa Teresa ġewwa Kerċem. Jekk min is-sejjer żbal hemmhekk kien imur anke l-Kardinal Monsignor Mario Grech. Issa ngħaddu wkoll għal Sinjura Healy, Nina Healy, li tinsab fil-5 post u naraw sa tkun l-għażla tagħha għal kemplu l-mamata Nina Healy. Għanna u koll nirringrazzja u koll dolodu l-tim tal-uffiċċju għatħur fl-iskejl tal-Knisja li prepara dokumentazzjoni kollha neċessarja u preparamenti kollha neċessarji sabiex aħna nkunu nistgħu nagħmlu dolodu din il-kollegament magħkom u intom tagħmlu l-għażliet tagħkom mingħajr ħafna telfin. B'ħafna kooperazzjoni u ħafna xogħol kollox jimxi kif għandu jmur mingħajr ħafna komplikazzjonijiet. Biraħ semmilt għajtu mal-kapijiet tal-iskejjel, ta' dawn l-4 skejjel li għanna ġewwa Għawdex, sewa għanna l-Franġiskani li għandhom ir-Rabat li huma wkoll kongregazzjoni Għawċija. Jinhu gost ngħid li yes għandna yes. L-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu. Għal-Konservatorju, grazzi Sinjura, grazzi, grazzi. Mela għanna l-oħra għal-Konservatorju. U ek mixin, issa wasalna fis-6 għal-min qiegħed fis-6 post, għanna l-mamata Amber Buttigieg, ta' mawli tkun magħna fuq il-linja minn hawn ftit ieħor, ħalli tgħidilna wkoll l-għażla tagħha. Mela konna nitkellmu daqsxejn fuq l-iskejjel, nieħu gost li waħda mill-kongregazzjonijiet li għandna li tmexxi dawn l-iskejjel ġewwa Għawdex hija wkoll kongregazzjoni Għawċija, Madre Margherita li wafqet din il-kongregazzjoni tas-sorijiet li tant tifjorixxiet u jinsabu kemm Malta, kemm Għawdex u anke barra minn Malta tajjeb. Yes. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Konservatorju, grazzi Sinjura, grazzi l-Konservatorju għal Amber Buttigieg. U issa tinċemplu l-ġenituri, probabbilment l-mama ta' Malcolm Mikallef li huwa fis-7 post. Tajjeb. Ekku, mela dawn il-sorijiet ta' St. Francis li għandhom kemm skejjel Għawdex, sewa għandhom il-primarja u l-kinder, u anka Għawdex, Malta għandhom diversi skejjel, għandhom 3 skejjel tal-primarja. Yes. Bonġu, Sinjura, bonġu. Xtażel għal-Malcolm, Sinjura? All right, grazzi, Sinjura, għal-Konservatorju, mela, grazzi, grazzi, grazzi. Mela daw is-sorijiet Franġiskani għandhom ukoll skejjel ġewwa Malta, għandhom 3 skejjel primarji, waħda l-Imsida, waħda Birkirkara u oħra ġewwa Kospikwa. Yes. Għandna Sinjura Xwiereb, l-għodwa tajba. X'tażel għall-iem, Sinjura? Santa Teresa Kerċem. Mela għandna grazzi Sinjura, grazzi. Għanna l-oħra Santa Teresa ġewwa Kerċem. U hekk jiena spiċċajt l-ewwel paġna li kelli hawnhekk ta' 10 postijiet. U nistgħu ngħaddu issa għal tieni paġna għandna nċemplu l-ġenituri ta' Gianni Xiberras. Gianni Xiberras. Mela l-għodwa tajba, Sinjura?
Bonġu għal Ġenni xtażel? Il-konservatorju, grazzi Sinjura għal-konservatorju, grazzi. Naddu għal ġenituri ta' Matteo Grima. Tajjeb u. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għal Matteo tażel. Il-konservatorju, grazzi ta' Sinjura, grazzi. Grazzi, grazzi. Informakom ukoll li metentom qed tinforma. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Mela għal Elliot xtażel? Laura Figuna, grazzi Sinjura, grazzi, grazzi. Tajjeb li tkunu tafu dak li tkunu għedin tikkomunikaw miegħi l-għażla tal-iskola ta' għat-tfal tagħkom ikun qed jismaħħa wkoll in-notar u jieħu l-istess nota li qed nieħu jien tajjeb biex naraw li kollox ikun jaqbel u mixin sewwa. Kont ngħidilkom xi ħaġa dwar l-iskejjel ta' St. Francis li għandhom 3 skejjel primarji ġewwa Malta, Msida, Birkirkara u Kospikwa. Ħafna yes. Sewwa, bonġu Sinjura. Bonġu. Mal-Valentina. Il-Konservatorju, grazzi Sinjura, il-Konservatorju. Grazzi, grazie. L-iskejjel ta' Birkirkara u tal-Imsida għandhom il-kindergarten magħhom, mentri il-primarja ta' Kospikwa għandha l-kindergarten ġewwa Santa Lucia. U mbagħad għandhom huma subien u bniet daw il-primarju u l-kindergarten ta' St. Francis ġewwa Malta bħal huma ta' Malta Għawdex. Yes. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu għal Antni xtażel, Sinjura. Santa Teresa, grazzi Sinjura. Lilek ukoll, grazzi, bye. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom, veru mixin b'ritmu tajjeb, ġiġa wasalna fit-13 il-post tajjeb, issa jmiss l-14 nċemplu lil-mama ta' Marija Camilleri. U dawn ukoll barra mbagħad għandhom skola sekondarji ta' Sliema għal-bniet sewwa dawn l-sorijiet Franġiskani. Nafu ukoll grazzi għal kuntatti li għandhom ukoll anke skejjel ġewwa il-Pakistan tal-inqas tajjeb, ma nafx jekk għandhom x'imkien ieħor sorijiet li jagħtu servizz ma' ħafna postijiet. Issa din inċemplu lill-mama ta' Marija Camilleri li qiegħda fl-14 il-post. Yes. All right. Mela l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. Għal Marija. Mela l-konservatorju għal Marija u dik kienet grazzi Sinjura, grazzi. Napprezzaw ħafna. Mela dik kienet il-11 il-għażla li kellna għal konservatorju u kif kont tafu intom kellna 11 il-post għal tfal tal-konservatorju u dawn imtlew kollha. Issa fuq il-grafika fuq l-iskrin ħanaraw dawn it-tfal li għażlu il-konservatorju. Nistennew mill-istudio ekku, imma jena musser nexxili naqrom, ħannarek namelek, le, musser nexxili naqrom, ħanaqrom minna wara, Butiġiġ Ben, Camilleri N, Kate Camilleri, Matteo Mizzi, Nina Healy, Amber Butiġiġ, Malcolm Mikallef, Gianni Xiberras, Matteo Grima, Valentina Aġus u Marija Camilleri. Daw kienu il-11 il-tifel u tifla li għażlu ġenituri tagħhom għażlu li jibdew jattendu ġewwa il-konservatorju ta' Għawdex. Inkomplu bil-15 il-polza, minnu fil-15 il-post, għandna l-ġenituri ta' Eli Portelli. Yes, lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes. St. Therese Kerċem. Grazie, Signora. Auguri. Santa Teresa Kerċem.
Skola ta' Santa Teresa hija mmexxerija mis-Sorijiet Karmelitani li qegħdin kemm Malta kemm l-Italja u anke f'postijiet oħra. Sorijiet Karmelitani wkoll għandna l-Patrijiet Karmelitani li jiena wieħed minnhom u wkoll bħala patrijiet aħna ġewwa Malta wkoll għandna skola sekondarja. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Good morning, good morning. Għal Valentina. Santa Teresa Kerċem. Grazzi, Signora, grazzi. Santa Teresa għal Valentina u issa din inċemplu l-dak li għad fi 17 il-post il-mamma ta' Joel Muscat ħan naraw xi tkun l-għażla tagħhom tajjeb. Għandna l-iskola ta' Kerċem mela mmexxijiet mis-Sorijiet Karmelitani u mbagħad ukoll għandna l-iskola tas Salezjani Laura Vikuna mmexxija mis-Sorijiet Salezjani, mis-Sorijiet ta' Don Bosco li wkoll bħalma għandna s-Sorijiet Għawdex u anke hemm ftit minnhom ukoll ġewwa Malta, ġew ukoll xi wħud minn barra. Yes. Lodwa tajba, Sinjura, lodwa tajba. Saint Teresa, grazzi Sinjura, grazzi, grazzi. Saint Teresa għal Joel u sa tinċemplu l-mamma ta' Zani Zejn Vella. Zejn Vella fin-numru 18 għannaraw sa tkun l-għażla tagħhom u kien kunu għamilna 20 minn dawn li għandna. Dak wasalna fir-rank order 18, però nfakkar li kellna żewġ tewmin u għalhekk kollox nkunu għamilna 20 tifel u tifla. Tinżejħu issa lill-ġenituri ta' Zejn Vella. Lodwa tajba, Sinjura, Laura tajba. Lodwa, bonġu, bonġu. Għal Zejn, Laura Vikuna, grazzi, grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, ekku, melek mlejna paġna oħra u naddu għattilet paġna u s-sajmisna l-ġenituri ta' Jordan Muscat. Fakkar li aħna dolodu b'kollox għanna 56 polza, 56 applikazzjoni x'niproċessaw sabiex intom tagħmlu l-għażliet tagħkom. Yes, lodwa tajba, Mrs. Muscat. Bonġu. Saint Teresa, grazzi Signora, grazzi Saint Teresa. Ekku, u issa naddu għal mamata Luka Ċappara. Naraw sa tkun l-għażla tagħha. U hekk wasalna fl-20 post. Mela, kont ngħidilkom daqsxejn fuq is-sorijiet ta' Salezjani li qegħdin kemm Għawdex u kemm Malta, però kif tafu għandna problema kbira aħna fil-ħajja reliġjuża għaliex ma tantx għandna vokazzjonijiet naqsu ħafna. Fil-fatt anke llum it-tmexxija tal-iskejjel m'għadix kollha f'idejn ir-reliġjużi. Grazzi Signora Lodwa tajba. Ma għal-Luka x'tażel, Signora? Saint Francis Victoria. Grazzi Signora, grazzi, grazzi. U nirringrazzjaw ħafna, aħna napprezzaw ħafna l-parteċipazzjoni tal-lajċi li l-lum tieħdu tmexxija tal-iskejjel u f'tant xogħol ieħor minn flok il-reliġjużi qed imexxu verament tajjeb u naħdmu fil-verament tajjeb magħhom. Però naħseb il-toma tal-ħajja reliġjuża u tal-preżenza tan-nies reliġjużi qed tonqos ħafna. Yes. Lodwa tajba, Mrs. Mampalaw. Mal-Carol. Saint Francis Victoria. Grazzi, Signora. Grazzi. Mela għandna Saint Francis Victoria għal Carol Mampalaw u se tinċemplu lill-mamma ta' Kate Magro. Sawa, u mela kont qed ngħid daqsxejn fuq is-sorijiet il-ħajja reliġjuża tajjeb ukoll li ngħidu li Malta wkoll bħalma għandna s-sorijiet Karmelitani Għawdex u Malta għandna l-Patrijiet Karmelitani l-istess Salezjani Għawdex hemm is-sorijiet Salezjani u Malta wkoll għandna l-Patrijiet Salezjani. Yes, għal-mama. Lodwa tajba, Signora. Bonġu, għal Kate inti tażel?
Laura Vicuna, grazzi Sinjura. U Patrizia Lezjani ġewwa Malta imexxu l-iskola sekondarja ta' Savio College ġewwa Ħaddingli tajjeb. U Don Bosco huwa wieħed mill-promoturi l-kbar tal-formazzjoni taż-żgħażagħ. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Luke Xtazel. Santa Teresa Kerċem. Yes, grazzi, Sinjura. Xejn, grazzi, ġurnata tajba. Unaddu għal 24 issa għal Nicolo Paolo Buttigieg għal mamma tiegħu ħanaraw sa tkun l-għażla għal Nicolo. Tajjeb. Tajjeb, u Għawdex ukoll għandna l-sitwazzjoni sabiħa fejn id-dioċesi ta' Għawdex ukoll ħardet l-inizjattiva wkoll li jkollha l-iskejjel tagħha wkoll. Għandna yes. St. Francis Victoria, grazzi Sinjura, l-Odwa tajba St. Francis Victoria, grazzi. St. Francis Victoria għal Nicolo Paolo Buttigieg u s-sanaddu għal numru 25 fejn għanna nċemplu l-mamata Emilia Caruana. U d-dioċesi ta' Għawdex ħasbet ukoll li kollha l-iskejjel tagħha u għandha fil-fatt żewġ primarji, għandha primarja waħda u żewġ skejjel sekondarji. Tajjeb għandha il-primarja tal-Konservatorju. Yes, l-Odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għall-Emilia. Laura Vicuna. Grazzi, Sinjura, grazzi. Mela għandha d-dioċesi għandha l-konservatorju għas-subien u l-bniet u mbagħad għandha skola sekondarja, l-konservatorju stess, l-isem tal-konservatorju mbagħad għandha s-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu sewwa għas-subien. Anke wkoll jiena niftakar f'dawn l-aħħar snin kellna tkabbir ukoll fl-iskejjel sekondarji fejn qabel kienu żewġ klassijiet għal kull livell, illum qegħdin 3 klassijiet għal kull livell issa l-Odwa tajba, Sinjura. Hello għal Jordi. Xtazel. Lima skola. Santa Teresa. Grazzi, Signora, grazzi. Naħseb najukom insaqsukom li ma skola ħatażlu, pratikament naħseb insaqsukom bejt 3 u 4 darbiet li ma skola ħatażlu bil-proċess li għanna. Mek aħna nżommu daqxej rekord u niċċekjaw il-xurxin li kollox jitnizzel tajjeb u ma jkonni żbalji ta' noqogħdu ħafna attenti aħna. Yes, Signora McLean, l-Odwa tajba. Hello. Bonġu, għala lajġa. Santa Teresa Kerċem, u dan għandu isem Karmelitane. Ekku, għal-profeta Santelija, missier il-Karmelitani. Grazie, Signora, auguri. Grazie, babaj. Mela, issa ngħaddu għan numru 28, għanna għal-mamata Chloe Mizzi. Yes, Signora Mizzi, l-Odwa tajba. Bonġu għal-Chloe. Saint Teresa u kol. Grazie, Signora, tana apprezzaw auguri. Bye. Ekku, għek mlejna paġna oħra, għanna 30 tifel u tifla li s-sanafu fejsa morru. Fakkarkom li wara dan il-proċess tana tal-lun aħna intellaw dan il-riżultat fuq il-website u kol, dejjem fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq knisja.mt. Barra li intellaw il-riżultat tal-azlit ta'kom Yes, l-Odwa tajba, Signora. Bonġu, għal Gianluca. Santa Teresa, grazie Signora, grazie, thank you, bye. Mela, ekku, Santa Teresa kella
13 il-post u sanna 13 il-lazla għal Santa Teresa ġewwa Kerċem. Għalhekk din l-iskola issa imtliet ukoll nirstiden l-istudio u tellanna l-grafika fejn ħanaraw it-tfal li ħajmorru ġewwa St. Teresa Kerċem li huma Emma Xwiereb, Matteo Xwiereb, Liam Xwiereb, Anthony Vella, Eli Portelli, Valentina Vella, Joel Muscat, Jordan Muscat, Luke Vella Zarb, Jordi Tabone, Elijah McLean, Chloe Mitzi u Gianluca Kurmi. Dawk huma it-tfal li għażlu ġenituri tagħhom sabiex imorru ġewwa Santa Teresa ġewwa Kerċem. Inkomplu bil-proċess tagħna u issa tinsejħu lil mama ta' Alessia De Bono li tinsab fit-30 post. Tajjeb, ma nafx hekk hux qiegħda fuq il-linja. Tajjeb, konna ngħidu xi kelmtejn dwar l-iskejjel ta' dioċesi ġewwa Għawdex fejn għandna skola primarja, l-konservatorju, li kif smajtu l-bieraħ dawn l-aħħar snin ukoll qalbet għas-sistema ta' Montessori bħala edukazzjoni, bħala sistema ta' edukazzjoni fil-waqt li tmexxi wkoll skont il-kurrikulu nazzjonali u għandna żewġ skejjel mbagħad sekondarji waħda l-bniet u waħda għas-subien. Tajjeb, u dawn ukoll f'dawn l-aħħar snin kibru wkoll minn żewġ klassijiet għal kull form, ġifieri fejn kienu skejjel ta' 10 klassijiet illum huma skejjel bi 15 il-klassi u hekk żdiedu l-postijiet li wieħed jista' fejn wieħed jista' jilqa' iktar studenti. Qed inċemplu bħalissa lil mama ta' Alessia De Bono li tinsab fi 30 post. Aħna diġà informajna l-ġimgħa l-oħra kellna il-polza tal-tfal li xtaqu jmorru f'dawn l-iskejjel sekondarji ġewwa Għawdex u hemmhekk peress li prattikament m'hemmx għażla, s-subien irdu jmorru f'waħda u l-bniet iridu jmorru fl-oħra. Dawn diġà ġew ikkonfermati ktibnilhom email fejn għadnilhom li bl-għażla tagħhom ikkonfermejna dak li ġiġa kien hemm skont ir-riżultat tal-polza tajjeb. Fakkar mela kif kont ngħid l-ewwel ukoll li aħna saħda ntellaw ir-riżultat tal-polza u tkunu tistgħu tiċċekkjaw l-ismijiet u l-għażliet li intom għamiltu u anka l-video ta' din it-trasmissjoni. Dan ikun disponibbli għalikom fuq il-website u minn xi jerġa' jaraħ jista' jerġa' jaraħ. Fl-aħħar tal-proċess, naħseb jien lejn, yes. L-għodwa tajba, Sinjura, Bonġ, St. Francis Victoria, grazzi Sinjura, grazzi. Grazzi, mela Sinjura żlet St. Francis Victoria. U issa ngħaddu għal 31 post għandna l-Per Farrugia Xortino li qed inċemplula bħalissa ħa naraw x'inhi Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning, good morning. Għal Pearl xtażel, Sinjura? St. Francis Victoria. Mela St. Francis Victoria għal Pearl Farrugia Xortino u peress li St. Francis Victoria ma tantx kellha postijiet disponibbli kull ma kellha 5 postijiet, dawn 5 postijiet issa imtlew u għalhekk St. Francis Victoria ma tistax toffrilna iktar postijiet. Ħannaraw dawk li huma għażlu din l-iskola li huma Luca Ċappara, Carol Mampalaw, Nicolo Paolo Buttigieg, Alessia De Bono u Pearl Farrugia Xortino. Tajjeb dawn huma l-5 titfal li issa se jibdew jattendu ġewwa din l-iskola ġewwa ir-Rabat. U issa din inċemplu lil mamma tal Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. Għal Matteo, x'inhi l-għażla tiegħek? Laura Vicuna, grazzi, Sinjura, grazzi, auguri. Laura Vicuna, għal Matteo. U sedin inċemplu min qiegħed fit-33 post il-mamma ta' Francesca Vella. Francesca Vella. Tajjeb. Mela barra li intellaw dina l-informazzjoni kollha fuq il-website fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-website knisja.mt, aħna nibatulkom ukoll email fejn ikkonfermaw dawn l-għażliet li intom għamiltu tajjeb u hekk jingħalaq il-proċess. Minn għada l-qudiem nagħtu ftit ċans
ma pratikament l-odwa tajba, Sinjura, l-odwa tajba. Għal Francesca, Laura Vicuna, grazzi Sinjura. Grazzi, thank you. Laura Vicuna għal Francesca Vella. Il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja pratikament jieqaf magħna ma' segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija jgħu sa tibdew tikkomunikaw mal-iskejjel direttament. L-odwa tajba, Sinjura, għal Alexander, Laura Figuna, mela le, Sinjura, grazzi ta' auguri. Laura Vicuna għal Alexander Grek. U aħna nikkomunikaw din l-għażliet tagħkom lill-iskejjel u eventwalment l-iskejjel jibdew jikkomunikaw magħkom, jiktbulkom, jagħmlulkom il-laqat u dana kollu tajjeb preparazzjoni għal dħul fis. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Eżmej, Laura Vicuna, grazzi, Sinjura, grazzi. Ekku, tibda l-preparazzjoni għal bidu tas sena skolastika f'Settembru li ġej għad baqa ftit ta' żmien, ġifieri m'għandniex għalfejn ninkwetaw u naġlu, imma l-proċess jimxi pass tajjeb u intom tibdew l-iskola tibda tikkomunika magħkom. Yes, bonġu, Sinjura, Laura Vicuna, grazzi, Sinjura, grazzi. Laura Vicuna għal Kyle Portelli. U senaddu għal Sebastian Kauki, li huwa fis-37 post. Sewwa. U ekku din ir-relazzjoni li jissentom jibda jkollkom mal-iskola dejjem tibda tikber u tibdew il-preparazzjonijiet għadħul fis-sena d-dieħla tajjeb. U hekk kulħadd ikun jaf fejn se jagħmel u kollox ikun ippreparat. Ekku, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Sebastian. Laura Vicuna, grazzi, Sinjura. Grazzi għal Sebastian, Laura Vicuna. U sanaddu għal mamata Jade Portelli li huwa fit-38 post. U dal-waqt nkunu jien nkun imlejt paġna oħra jfisser li nkunu għamilna 40 tifel u tifla. Nkun baqanna biss, yes. L-odwa tajba, Sinjura. Laura Vicuna, grazzi, Sinjura, grazzi. Ekku mlejna paġna oħra u naddu sal min qiegħed fid-39 post il-mama ta' Benjamin Gallia tajjeb u naraw se tkun l-għażla tagħha hija għażla ristretta issa kull ma baqgħna postijiet huma ġewwa Laura Vicuna u ġewwa St. Francis Nadur. Ekku, dal-waqt kumma, ekku. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu, Laura Vicuna. Grazzi, Sinjura, ju għal Benjamin. Yes, grazzi. Laura Vicuna għal Benjamin. Fattilkom skola li għanda tradizzjoni salezjana. Jien għandi rabta personali kbira ma' salezjani għalix meta kont żgħir kont jiena minn Taslima u kont immur l-oratorju ġewwa Taslima. Kull fil-għaxija u anka għamilt il-grizma ma' Salezjani pratikament. U konni ħugos kull fil-għaxija mmur nilab il-futbol ta' konti mmur nilab un bat wara insomma kien konna ftit dutrina u ftit talb. Yes. L-odwa tajba, Sinjura. St. Francis Nadur. Grazzi, Sinjura. St. Francis Nadur għal Tiago Xiberras. St. Francis Nadur għal Tiago Xiberras u s-sanaddu għal Nicole Spiteri. Mela konti tnajdilkom li din relazzjoni ma' Salezjani għalix yes, ok, l-odwa tajba, Sinjura, bonġu, jgħidli? No choice, all right, Sinjura, grazzi, napprezzaw, thank you, grazzi, bye-bye. Mela għanna l-ewwel għażla wkoll ta' li mhix għażla, ċej għażliet skola,
Nistgħu nifhmu għalfejn probabbilment tibqa' fuq il-waiting list kif spjegajna l-bieraħ għaliex min ma jażil skola veru jitlef iċ-ċans li jinkiteb fi skola imma jkun biċ-ċans li jekk għalli jista' jkun u dan m'hemm xejn ċert anzi huwa dubjuż ħafna jekk xi ħadd iħassar ikun immissu jażel post minn dak li jitbatlu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Mela, Alema? Laura Vikuna, grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi. Laura Vikuna għal Emma Zammit. U mela jitħassar xi post fl-ewwel waħda li għandna aħna sa nofruh, ovvjament hija l-ewwel waħda li għandna hija lill-mamata Nicole Spiteri jekk jitħassar xi post xi waħda mill-iskejjel li diġà imtlew hija qiegħda fuq il-waiting list sewwa. Dejjem irridu nagħtu każ ukoll tal-regolamenti kollha ta' mela. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Valentina. Laura Vikuna għal Valentina Xiberras. U dana. Mela, kont ngħidilkom fuq l-esperjenza tiegħi ma' Salesiani li kont immur kull filgħaxija, immur l-ewwel nibdew nilagħbu l-ballun, mbagħad kien ikollna ftit dutrina, mbagħad niftakar konna wkoll il-benedizzjoni. Għal mamata Alan Kawki, l-għodwa tajba. All right, grazzi l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, għal No Choice. All right, Sinjura, grazzi. Għandna oħra No Choice. Nirringrazzjawkom ta' li xorta tikkooperaw u komunikaw magħna li ma żiltu l-ebda skola ta' flok ma tagħtux każ napprezzawek u nżommu trasparenza ma' kulħadd u kulħadd ikun jaf fejnu u ma jkollniex dubji x'inhuma x-xewqat tagħkom. Qed inċemplu bħalissa lil mama ta' Alicia Kutajjar li hija fil-45 post. Sewa, kont ngħidilkom mbagħad kien ikonna il-benedizzjoni fl-aħħar u konna nerġgħu lura d-dar. Kienu żminijiet sbieħ ta' meta kont żgħir. Mbagħad kelli l-fortuna li meta s-superjur tiegħi tal-Karmelitan, sewa aħna kattilkom li aħna l-Karmelitani għandna skola sekondarja ġewwa Malta, St. Elias, ġewwa Santa Venera. Niftakar il-provinċjal li kellna Patri Manuel Gatt dak iż-żmien ta' kontadni jiena fil-formazzjoni, kien kontadni żagħżugħ prattikament. Kien qalli għandna bżonn li xi ħadd imur jistudja biex imexxi din l-iskola li għandna mhux biżżejjed li bnejna l-bini u għandna l-bini għandna bżonn li konna nies preparati. L-għodwa tajba, Mistur Kutajjar, mela, għal Alicia. St. Francis Nadur, grazzi ser, grazzi. St. Francis Nadur, grazzi, napprezzaw. Mela St. Francis Nadur għal Alicia. U kien għalli mela, yes, Signora, yes, għal Nicole, Signora, l-għodwa tajba. Bonġu għal Nicole. Laura Vikuna. U ekku wasalna fis-47 post għandna li tinċemplu l-mama ta' Selin Muscat sabiex tgħidilna l-għażla tagħhom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba. Għal Selin Laura Vikuna. Grazzi l-ġurnata tajba. Ekku għanna għawż l-oħra Laura Vikuna, wasal nissa fil-48 post, għan ċemplu l-pamata Brandon Portelli, u daj fisser li kun il-50 tifel u tifla li għamru ġew plejsjati f'xi skola, u jien nkun imlejt paġna oħra, u nkun mbagħad ngħaddi għall-aħħar paġna li fiha qed nikteb l-għażliet tagħkom. Tinċemplu l-mamata Brandon Portelli. Mela qed ngħidilkom daqsxejn mill-istorja tiegħu u relazzjoni tiegħi li għandi ma' Salesiani li l-superjur tiegħi ta' dak iż-żmien Patri Manuel Gatt kien qalli li hemm bżonn nippreparaw xi ħadd u qalli mela nibatuk
Ruma tistudja l-Università Salesiana. U ngħidilkom il-verità kelli esperjenza sabiħa fejn għattajt diversi snin ġewwa Ruma, għamilt l-ewwel sena spiċċajt it-teoloġija għand il-Gregorjana għand il-Ġiżwiti u mbagħad mort għand is-Salesjani kelli ftit tal-bogħod kull filgħodu kelli naqbad tliet korozzi tal-linja għadni niftakarhom, ma dak iż-żmien kont għadni żgħir kont niflaħ niġri warahom. U kont mur l-Università kont nieħu esperjenza sabiħa ħafna. Laqqatni Università Internazzjonali fejn laqqatni ma' ħafna nies, ma' ħafna studenti apparti il-professuri li wkoll kienu professuri minn diversi pajjiżi għax kienu ħafna minnhom Salesjani stess u ma kienux kollha Taljani imma kienu minn diversi pajjiżi Ewropej u anke minn postijiet oħra u anke ħafna studenti. Sewwa kellna studenti mill-Afrika, għadni niftakar mill-Asja, mill-Filippini, mill-Indonezja, anke mis-Sud Amerika. Good morning, Mrs. Portelli. Good morning. Your choice for Brendan? Laura Vicuna. Excellent, excellent. Thank you very much. Thank you. So it's Laura. Grazie ħafna. So it's Laura Vicuna for Brendan Portelli. Ekku, mlejna paġna oħra, wasalna fl-aħħar paġna 6, u dina kull ma fija 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, baqanna 7 telefonati x'namlu u hekk nagħlqu dan il-proċess. L-għadwa tajba, Sinjura Camilleri, bonġu Alana, Laura Vicuna, grazie Sinjura u auguri. Laura Vicuna, Alana Camilleri. U tjajdu li anka daw 18 il-post għal-kem kanna ħafna postijiet mela disponibli għal Laura Vicuna imtlew u kol. Ħanaqraw il-lista ta' tfal li sa' jibdew jattendu ġewwa Laura Vicuna. Nibdew minn Elliot Caruana, Zejn Vella, Kate Magro, Emilia Caruana, Matteo Kurmi Mifsut, Francesca Vella, Alexander Grek, Esmej Vella, Kyle Portelli, Sebastian Kauki, Jade Portelli, Benjamin Gallia, Emma Zammit, Valentina Xiberras, Nicole Calleja, Celine Muscat, Brendan Portelli, Anna Camilleri. Dawn huma tfal li l-ġenituri tagħhom għażlu li jinkitbu ġewwa l-iskola ta' Laura Vicuna bit-tradizzjoni Salesjana. Issa ngħaddu. Yes, bonġu ser, x'inhi l-għażla tiegħek għal No school. Ok, grazzi tal-kooperazzjoni tiegħek. Grazzi. Mela ma żillu skola fil-fatt issa l-għażla tal-iskejjel naqset ħafna u kull ma għandna disponibbli hija St. Francis Nadur u nafu li St. Francis Nadur hija prattikament kindergarten bla skola primarja fejn it-tfal jistgħu jkomplu għalhekk. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Vella. No choice, grazie Signora, grazie napprezzera, grazie, thank you. Ekku għanna u koll dika u għonna għazdu 52 post, għand nċemplu l-ġenituri ta' Jake Joseph Azzoppardi, għanna rawsa tkun l-għazla taħħom li hija ristretta ħafna kif itnajdu, li hija jew St. Francis in-Nadur jew no choice. Dawk li jkunu it-tnej li huma kemm jekk jgħażlu n-Nadur. Ekku l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. No choice. Grazie, Signora. No choice għal Jake Joseph Azzoppardi. Infakkar li kemm jekk tażlu no choice. U anke jekk tażlu St. Francis Nadur u kol tkunu fuq il-waiting list tajjeb. Ġifieri ż-żewġ għażliet huma wieħed jista' xorta jibqa' fuq il-waiting list f'każ li jkollna. Yes, l-għodwa tajba, Signora. St. Francis Nadur, grazie Signora, grazie. Grazie, auguri. Grazie, mai. Mela St. Francis Nadur għal Jackson Mikallef u wusset inċemplu għal mama ta' Ela Maria Kakija. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Signora, hello. Yes,
No choice, grazzi Signora, grazzi ħafna, grazzi, napprezza, thank you. No choice għal Ela Marie Kakija u issa wasalna fl-aħħar persuna li għanna f'din il-lista dak li ġi fil-56 post għanna l-Zejn Borġ. Yes, Lodwa tajba, Signora. Good morning, għal Zejn. No choice, grazzi ta' Signora, napprezzaw tal-li waġibna wkoll, grazzi. Ekku, mela spiċċajna din l-lista ta' 56 post fil-riżultat tal-polza, ma kollox kellna 57 tifel u tifla li ħadu sehem f'din il-polza tajjeb. Għandna l-għażliet kollha li intom għamiltu kif għadnilkom qabel. Dawn l-għażliet aħna nippubblikawhom fuq il-website, anka tkunu tistgħu taraw il-video ta' dina t-trasmissjoni u anka nerġgħu nikkomunikaw bil-miktub individwalment familja fejn nindikawkom nikkonfermaw bil-miktub l-għażla li intom għamiltu. Nixtieq nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom kif rajtu bdejna fid-9:30 5 prattikament u bħalissa huma l-10:20 laqqas domna sija. U ġifiri minn 57 jenajdu dom ninqas minn minuta kull applikant sewa, kull għazla ta'kom. U grazzi għalikom tal-kooperazzjoni ta'kom li waġibtu għat-telefonati ta'na u kontu għedin tistennewna. Nirringrazzja u koll il-team kollu ta'na li ħasem l-We Media, l-uffiċċji tal-komunikazzjoni ġewwa l-Kurja ta' Malta u l-Kurja ta' Għawdex. U l-nies li kienu maħna dolodu, għandi maġembi l-notar Robert Aquilina, u ġejjin issa n-nies li kienu fil-kmamar ġewwa li kienu għedin iċemplulkom, ħan introduċijom ma'kom għaliex bis-saħħa tagħhom aħna stajna immexxu dan il-proċess b'mod faċli ħafna. L-ewwel persuna fuq in-naħa tal-lemin għandi lil-Miss Cynthia Kassar li tiħossib l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja u li tikkoordina dan ix-xogħol kollu. Ma ġemba għandna l-Amelja, il-Miss Amelja Kallejja sewwa li nirringrazzjawha li ħabiba tagħna antika kienet tmexxi wkoll skola ġewwa Malta l-Unija rtirata imma tieħu gost tiġi tgħinna daqsxejn. Għandna wkoll il-Miss Rachel Buħaġar li ġittejna wkoll f'dan il-proċess, taraw kemm għandna bżonn ta' nies biex aħna nimxu daqsxejn b'ċertu veloċità. Għandna wkoll il-Miss Sinjura Annalise Vella li taħdem ukoll fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja twieġeb l-emails tagħkom u t-telefonati u ma ġenb għandna wkoll il-Gejtu Farrugia, Sur Gejtu Farrugia li ilu snin ħafna jaħdem f'dan il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja jiena naħseb ma' 30 sena naħdmu f'dan ix-xogħol. Għanna u koll, ma ġembi għattilkom għanna l-notar Robert Aquilina, bat għanna l-Miss Diane Merċiqa u fuq il-kompjuter għanna u koll l-Gejtu, kenna l-Gejtu Farrugia li kienet id-daħħal l-għazlit ta'kom fuq il-database ta'na fuq il-kompjuter biex bat tkun faċli għalina noħorġu l-listi u nibatulkom u koll l-emails. Grazzi li l-kulħadd u nawguralkom edukazzjoni kif tixtiqu intom għal ulidkom. Grazzi u l-ġurnata tajba.